Dan il-program huwa mwassal lilkom minn Revlon. Kon żgħira, minn dejjem kont impati bidnejja. Minn jaf kemm għaddejt ilili ma nistax norqod minħabba l-uġieħ. Issa x'jista' jkun qed jikkawża dan l-uġieħ? Mela, l-uġieħ fil-widna sfortunatament huwa xi ħaġa komuni ħafna fit-tfal, speċjalment u anki wkoll fil-kbar. L-iktar kawża komuni ta' uġieħ fil-widna tkun blockage minħabba akkumulazzjoni ta' wax li jitrabba fil-widna. Dan ukoll jista' jikkawża uġieħ li jaf ikun sostanzjali. Apparti minn hekk jista' wkoll ikun hemm infezzjonijiet fuq in-naħa ta' barra tal-widna, kif ukoll infezzjonijiet fuq in-naħa ta' ġewwa tal-widna li jikkawża uġieħ. Jista' wkoll ikun hemm xi problemi fit-tambur tal-widna bħal damage fit-tambur tal-widna li jista' jikkawża naqra uġieħ mhux ħażin ukoll. Ukoll jista' jkun uġieħ ġej minn x'imkien ieħor barra l-widna li jirriżulta uġieħ fil-widna, għaliex il-widna hija organu daqsxejn kompless minnaħa ta' nervituri, allura uġieħ minn x'imkien ieħor jista' wkoll jikkawża uġieħ fil-widna. Nafu kemm l-uġieħ fil-widna hu skomdu, b'mod partikolari fil-ħinijiet li fih suppost il-persuna qed tistrih. X'inhu r-rimedji li wieħed jista' jagħmel id-dar biex itaffi xi ftit l-uġieħ tal-anqas għal matul il-lejl? Nistgħu nibdew billi nieħdu xi painkiller ħafif biex għall-inqas intaffu ftit l-uġieħ waqt il-lejl. L-iktar għax l-uġieħ tal-widna lar li jkun bil-lejl ħabba li wieħed ikun mindut. Apparti painkiller bħal xi paracetamol, nistgħu nużaw xi drops tal-widnej li jkunu qishom bħal żejt li jgħinu biex iħollu l-wax allura l-uġieħ jikkalma xi ftit. Nejnu wkoll jekk nużaw iktar minn imħadda waħda aħna u norqdu biex bekk innaqsu l-pressa li jkun hemm fuq il-widna. Jekk l-uġieħ tal-widnej ikun akkumpanjat minn blockage fl-imnieħer, nistgħu wkoll nużaw xi sprays tal-imnieħer li jkunu bbażati fuq ilma bil-melħ ħalli bekk nejnu dal-blockage u b'riżultat hekk anke intaffu l-uġieħ fil-widna. L-uġieħ fil-widna jista' jkun uġieħ waħdu, però jista' jkun hemm fatturi oħrajn. Fostom deni, sturdament, nefħa mad-dawra tal-widna, kif ukoll uġieħ ieħor fil-muskoli tal-wiċċ. Jista' jkun li l-uġieħ fil-widna ikun indikazzjoni ta' xi problema oħra ta' saħħa? Iva, jista' jkun, infatti ħafna drabi mhux l-ewwel darba li jkun ġej minn x'imkien ieħor l-uġieħ fil-widna. Pereżempju, uġieħ fil-griżmej jew tonsillite li jista' jikkawża uġieħ fil-widna wkoll. Problemi ta' blockage fis-sinuses jew infezzjonijiet fis-sinuses jistgħu jmorru lej il-widna. Problemi fid-dras jekk ikollna xi dar samħassra mhux l-ewwel darba li nippreżentaw b'uġieħ fil-widna. Ġieli wkoll jista' jkun hemm problemi fil-ġog tax-xeda jew inkella fil-muskoli ta' madwaru, speċjalment jekk dak li jkun bil-lejl jeżżel snienu meta jkun rieqed u dan jikkawża uġieħ mhux ħażin fil-widna. Jista' wkoll ikollna problemi flon jew uġieħ fil-muskolaturi tal-għon li jmur lejn l-widna. Ġifieri mhux l-ewwel darba li jkun ġej minn x'imkien ieħor dan l-uġieħ. Anke f'kundizzjonijiet relatati mal-widna, il-prevenzjoni hija importanti. X'għandna nagħmlu biex inbegħdu r-riskju tal-uġieħ fil-widna? L-iktar ħaġa importanti hija fejn jidħol it-tindif tal-widnej. Importanti li kemm jista' jkun il-widnej natfuhom minn barra u ma nużawx affarijiet bħal cotton buds biex innatfu l-widnej għaliex daw jistgħu jagħmlu damage kemm lit-tambur tal-widnej, ġifieri ġieli kien hemm każijiet fejn anke nfaq it-tambur tal-widnej u dan ikkawża noqas ta' smih ukoll li idum biex jiġi lura normal.
apparti minn hekk dan iktar jikkawża l-blockage tal-UX biex il-UX imur lura, lura l-blockage ikun iktar għar u jikkawża iktar uġieħ. Apparti minn hekk importanti li meta ninħaslu jew naslu xarna kemm jista' jkun nippruvaw ma tantx indaħlu ilma f'udnejna. Għaliex dan jista' jikkawża infezzjonijiet fil-widnej, speċjalment jekk xi ilma jibqa' ġol widna l-ammont twil ta' ħin mhux ħażin, jista' jikkawża infezzjonijiet. U l-istess meta nkunu qegħdin nomu, speċjalment jekk qed nomu fil-pools, kemm jista' jkun nippruvaw ma nxarbux widnejna. Tikka aktar dwar saħtek. Li ma tkunx tista' torqod bil-lejl hija problema li ġġor magħha ħafna skumdità. Fl-istess ħin, meta wieħed ma jistrieħx biżejjed mal-lejl, jispiċċa biex ikun għajjin ħafna matul il-ġurnata. Importanti li wieħed isib rimedji kif jistrieħ mal-lejl. Ir-rakkomandazzjonijiet huma li kulħadd għandu jorqod mill-inqas 7 siegħat kuljum. Biex wieħed jegħleb din il-problema, importanti li dejjem jorqod u jqum fl-istess ħin, anke fiġranet li forsi ma jkunx se jara x-xogħol. Qabel jorqod, wieħed jagħmel l-istess rutina, bħal pereżempju jaqra xi ktieb jew jisma' xi mużika. Il-kamra tas-sodda t-temperatura għandha tkun kif suppost, jiġifieri la ħafna sħana u lanqas ħafna kesħa. Barra minn hekk wieħed għandu jiċċekkja jekk hemm xi dawl li forsi qed itellef mill-irqad. Wieħed għandu jagħmel eżerċizzju fiżiku ta' kuljum, però jevita li jagħmel dan l-eżerċizzju inqas minn 3 siegħat qabel il-ħin tal-irqad. Fis-sodda wieħed m'għandux juża apparat elettroniku. Id-dawl u t-tebtib inaqsu l-produzzjoni tal-ormon melatonin, li huwa l-ormon li jgħin biex wieħed jaqbdu n-nas. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.